Għadda jum ieħor u l-eks Ministru Edward Scicluna għadu jokkupa il-pożizzjoni ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Da minkejja li jinsab akkużat bi frodi u miżappropriazzjoni ta' flus fl-iskandlu tal-isptarijiet. L-erba' filgħodu l-Prim Ministru Roberta Bela u sħabu komplow joħorġu wonqhom għal Edward Scicluna u meta mistoqsi minn Net News qabel saħaq illi l-ewwel irid jara l-inkjesta qabel jiddeċiedi filwaqt li insista fuq l-integrità tal-akkużati. Ejja nistennew naraw il-PV l-ewwel. Jiena Chris Fern nafx raġelu, Edward Scicluna nafx raġelu, it-tliet segretarji permanenti nafx irġiluma. Intant mistoqsijek hux lest li jerfa' responsabbiltà għal ġudizzju assolutament żbaljat fl-eventwalità li jkun hemm evidenza biżżejjed li Fern u Scicluna jinstabu ħatja ta' xi ħaġa b'ċertezza assoluta Roberta Bela kompla jiddefendihom. U filwaqt li ironikament jaf x'irġiluma Scicluna Fern u segretarji permanenti li l-Muscat ma ħassx il-ħtieġa li joħroġ għalih. Quddiem il-qorti Bela għal darb'oħra pprova jċekken l-akkużi li resqet l-Avukat Ġenerali fil-konfront tagħhom wara illi evalwat l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella, inkjesta li saħansitra l-Prim Ministru ikkonferma illi hi bbażata fuq il-fatti. Fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx ġudizzju hemm preżunzjoni tal-innoċenza fil-konfront tagħhom l-inkjesta tiddeċiedi sagrat li huwa wieħed baxx ħafna ma tistabbilixxi ebda ħtija ma hija sempliċement ġabra ta' fatti. Aktar tard, mistoqsi minn Net News rigward il-fatt li ta' Stewart Healthcare fallow u x'garanzija għandu l-Gvern biex iġib lura l-400 miljun euro wara l-instab li kien dil fraudolenti, il-Ministru Jonathan Attard saħaq li qed jagħmlu minn kollox, matana kollu ma ta' ebda garanzija. Hemm garanzija x'daw fallow daw għandhom $9 biljun liabilities qed jgħidu. Hemm il-proċeduri u l-Gvern qed jieħu l-mezzi kollha possibbli biex jisalvagwardja l-interessi ta' pajjiżna. Ma hemm garanzija li ħanirċievu l-400 miljun? Mistoqsi wkoll għalfejn Scicluna għadu ma rriżenjax il-Ministru stqarr illi qed jistennew l-inkjesta qabel jiddeċiedu. Aħna ma nistgħux nieħdu l-akkużi in vacuum imma rridu naraw ukoll il-sostanza tal-inkjesta qabel wieħed ikun jista' jasal dik tip ta' deċiżjoni. Affaċċat b'domandi ripetuti għalfejn qed jinjora l-korpi kostitwiti u jekk hux fi ħsiebhom milli jneħħuh la darba l-bord tal-MFSA jitlob lil Scicluna biex jirreżenja, il-Ministru Jonathan Attard ħarab għal kollox milli jwieġeb. Ġifieri ħadibqgħu tinjoraw l-appelli tal-korpi kostitwiti? Ġustizzja għandna nirrispettaw lil dawn il-persuni. Il-korpi kostitwiti bħal Moviment Graffiti, KSU, KNZ, daw il-UHM, daw ma jirrispettawx il-ġustizzja, Ministru. Ministru, anka jekk il-bord tal-MFSA ma jaqbilx ħatallu hemm. Weġibtek. Ħatallu hemm. Francesco Catania, The News.